ħanejdlek il-problema tal-aljeni din. Waħda l-ewwel nies jiena impoġġija very low probability minħabba raġuni li forsi ftit iswa llum il-ġurnata aħna llum fuq id-dinja għandna strumenti u anke madwar id-dinja bħal James Webb pereżempju, Space Telescope. Imma anke telescopes fuq wiċċ id-dinja, llum għandna telescopes li tant huma qawwijin li kapaċi jaraw it-technosignatures madwar pjaneti madwar stilla l-oħra. Xi fisser da? Per eżempju, ngħidu aħna hemm stilla u fuq pjaneta tagħha hemm ċiviltà li hija 1000 sena iktar avvanzata minn tagħna. All right? Li din ħarġet il-barra mill-dinja tagħha qiegħda tikkolonizza il-pjaneti fil-qrib, qiegħda tibni strutturi kbar. All right? Dawk il-strutturi jibdew jibblokkaw ix-xemx. Aħna l-qreb stilel kapaċi naraw il-blocking. Iva. Illum kapaċi naraw il-blocking effect. All right? Iġri jekk hemm pereżempju swarm ta' habitats madwar stilla mibnijin, l-ewwel nies dawna ħajassorbu is-sħana u jirradiatjaw fl-infrared. Allura aħna ħanaraw qatta tikek jitfgħu is-sħana. U bit-teleskops il-kbar li għandna din hija nistgħu narawha. Immaġina aljeni 10,000 sen iktar avanzati, 100,000 sen iktar avanzati, għax tittifhem li jekk jeżistu l-aljeni, da ħajkun hemm spektrum sħiħ minn aljeni li għadhom fi żmien kif kien Stone Age il-bniedem. Sa aljeni li tant huma avvanzati li qishom allat. Taħseb li ġew xi darba u jew fil-passat. Dik hija raġuni għalfejn ma naċċettax li ġew għaliex jekk inti jkollok imqar ċiviltà waħda sarra kemm hu kbir l-univers kemm fih stilel. Jekk ikollok ċiviltà li tagħmel spaceships b'artificial intelligence li kapaċi jibnu l-xulxin u tibgħathom jesploraw u pereżempju kif tasal fejn il-pjaneta tuża l-materjal tal-pjaneta biex tibni oħra bħala u terġa' tibgħatha. Within 2 million years tkun esplorat kull stilla li hawn fil-galaxy. Astja, wow, stiller. 400 miljun. 400 biljun stilla. Within 2 million years, għax progression. Da ma naraw xej evidenza tiegħu fil-fatt isejħula The Great Silence ġejja minn Enrico Fermi, il-Fermi Paradox. Il-Fermi Paradox hija interessanti ħafna kien hemm Enrico Fermi, kien xjenzat Taljan, kienet jaħdem fuq l-atomic bomb u kienet jiddiskuti mal-ħafna xjenzati li kien hemm miegħu jaħdmu Oppenheimer u l-oħrajn fuq l-atomic bomb, jekk jeżistux jiena aljeni jew intelligenti fuq pjaneti oħra. U saqsihom mistoqsija veru sempliċi. Jekk jeżistu jekk hawn ħafna minnhom, fejn qegħdin? Kif ma narawx ħil tagħhom?